B'esponenti tal-Gvern Nazzjonalista stess jitkellmu dwar il-possibilità li tissejjaħ elezzjoni ġenerali bikrija, sorsi s-soltu informati tajjeb qalu lil dan l-istazzjon li fil-jiem li ġejjin hemm possibilità qawwija li jitħabbar li se jinstab iż-żejt. L-istess sorsi qalu lil dan l-istazzjon li qed jingħad li se tissemma l-possibilità li nstabu riservi kbar taż-żejt. Qed jintqal li r-riżultati ta' tħaffir jistgħu jkunu ħafna iktar eċitanti minn qatt qabel minħabba li ż-żoni in kwistjoni għandhom ġeoloġija iktar simili għal tal-Libja. Id-Dipartiment tal-Esplorazzjoni taż-Żejt u l-Ministeru tar-Riżorsi u l-Affarijiet Rurali kienu qed isejħu dawn ir-riservi bħala ta' proporzjonijiet ġiganteski. Huwa mifhum li l-Gvern qiegħed anki jagħmel il-kalkoli tiegħu biex fi żmien opportun ikun jista' jħabbar kemm minn dan iż-żejt li se jintqal li hemm possibilità kbira li jinstab f'dawn ir-riservi ikun kummerċjalment vijabbli.